Nsemmikom natikom merħba għal programm News.mt. Illum ser infakru illi l-gwerra fis-Sirja ilha 5 snin għaddejja. Rajna ħafna xeni, ħafna minnhom tadiqa fl-aħbarijiet f'dan ir-rigward. Illum se niġbru dak illi ġaraw li qiegħed jiġri fi ftit minuti. Naraw. L-Ewropa tieqaf quddiem xi attakk bħal dak tal-ġimgħa li għaddiet fi Brussell. Attakk terroristiku li ħalla diversi vittmi, 34 mejta u 20 oħra midruba. Huwa naturali li aħna li fil-punent drajna ngħixu f'dinja ċivilizzata ninħasdu b'xi ġrajja bħal din. Iżda ftit bogħod minnha hemm ġrajja oħra li qed tħalli ħafna mejta. Ġrajja kera li issa ilha għaddejja 5 snin u bħal donnu indirat, tant li l-mezzi tax-xandir u l-pubbliku saru jitkellmu inqas dwarha. Qed nitkellmu dwar il-gwerra fis-Sirja, gwerra li ilha għaddejja 60 xahar. Kollox beda bħala protesta dwar il-mod kif kienu stmati xi ġuventù li kienu qegħdin jagħmlu graffiti. Dan f'perjodu ta' bidla waqt ir-rebija Arbija fir-reġjun. L-effett kien li llum, 5 snin wara, il-pajjiż huwa f'disperazzjoni fejn is-salvaġiżmu ma jafx limitu. Il-punent injora kull talba biex jintervjeni fil-waqt li l-appelli ma naqsu xejn teżisti l-biża li l-intervent jista' jkollu effetti kbar. Dak li ġara fl-Iraq għadu frisk fost il-mexxejja Ewropej. Hemm 5 aspetti li tajjeb inħarsu lejhom u għaliex jiġġustifikaw is-sejħa ta' dawk li jridu xi tip ta' azzjoni. Fis-Sirja ntużaw armi kimiċi. Il-President tal-Istati Uniti Barack Obama kien iddeskriva l-użu ta' dawn it-tip ta' armi bħala linja ħamra li jekk tinqabes tintervjeni l-Istati Uniti. Xi ħaġa li ma ġratx. Il-President Sirjan Bashar al-Assad uża l-armi kimiċi fuq skala kbira fiż-żona ta' Gorowa qrib Damaskus. Testijiet tan-Nazzjonijiet Magħquda ikkonfermaw li ntuża is-salin. F'perjodu meta dan kienet jintuża mietu mal-1000 persuna ċivili. Fis-Sirja qed jikber b'ħeffa l-Islam radikali. Eluf kbar ingħaqdu ma' dan il-grupp radikali li huwa l-moħħ wara sensiela ta' attakki terroristiċi. Hawn ukoll il-punent der jaġixxi differenti minn episodji oħra. Pereżempju, l-Ewropa u l-Istati Uniti kienu bagħtu truppi fl-Afganistan biex jiġġieldu t-Taliban, però qed jidhru iktar passivi quddiem ġihadisti li kienu qed jaqsmu l-fruntieri lejn it-Turkija u eventwalment jibbażaw fis-Sirja. Dan qed ikabbar ukoll it-teddida tat-terrorizmu fl-Ewropa. Xi ħaġa li fl-aħħar jiem tkellem dwarha staffan de mistura mibgħut speċjali tan-Nazzjonijiet Magħquda għall-istess pajjiż. The terrorism is, and what we mean by terrorism is that il-ġlieda kontra t-terrorizmu hija l-prijorità tagħna. Iżda biex nirpu t-terrorizmu rridu nsibu soluzzjoni politika fis-Sirja. You have to find a political solution in Syria. So the ball goes back to those who have been Għalhekk il-ballun issa qiegħed saqajn daw kollha li jilmentaw dwar it-terrorizmu. Min jaf li kieku tajnuna nsolvu l-problema politikament. Jekk tagħmlu hekk, tkunu qed tajnu kemm is-Sirja kif ukoll l-Ewropa. And by doing so, helping both Syria and Europe. L-Holocaust kulħadd jaf x'inhu, ġenoċidju fejn l-ammont ta' mejta kien wieħed fenomenali. Min jaf kemm il-darba smajna l-frażi qatt iktar. Iżda meta l-ISIS waslu fuq il-Muntanja Sinaj viċin l-Iraq, bdiet l-estinzjoni sistematika ta' grupp etniku magħruf bħala l-Yazidis. In-nisa intużaw bħala skjavi tas-sess, it-tfal malma bħala soldati u l-irġiel inqatlu bla doċċ. بإذن الله عز وجل راح نقطف رؤوسكم قتل بالسكين بإذن الله عز وجل. دولة الإسلام! دولة الإسلام! دولة الإسلام! Uffiċjali tal-Istati Uniti jiddeskrivu dak li ġara hawn u fi bnadi oħra, inkluż fl-Iraq, bħala ġenoċidju. I want to be clear. I am not. Irrid inkun ċar. Jien la jien ġudikant u lanqas prosekutur dwar l-allegazzjonijiet ta' ġenoċidju u t-tindif etniku. Fl-aħħar mill-aħħar il-fatti kollha għandhom jitresqu l quddiem minn investigazzjoni indipendenti. By an independent investigation and through formal legal determination made by a competent court. U permezz ta' proċess legali formali b'qorti jew tribunal. Iżda llum nistgħu ngħidu li rridu nirrikonoxxu li l-Istat Iżlamiku x'qed jagħmel il-vittmi tiegħu. Daesh is doing to its victims. We must hold the perpetrators accountable and we must Irridu nsibu r-riżorsi
Li nsemmu dawn ir-reati huwa importanti, imma huwa essenzjali li waqfuhom. Naming these crimes is important, but what is essential is to stop them. Smajna ħafna dwarha u hija effett tas-sitwazzjoni mwera f'dan il-pajjiż. Is-sitwazzjoni fis-Sirja waslet għall-ikbar kriżi ta' refuġjati mit-tieni gwerra dinjija sal-lum. Iktar minn 1 miljun refuġjat u immigrant ħarbu lejn l-Ewropa fis-sena 2015 tgħid l-Aġenzija Refuġjati tan-Nazzjonijiet Magħquda. Ħafna Sirjani deru jittamaw fl-ewwel xhur u snin ta' din il-gwerra ċivili. Kienu għadhom jaħsbu li f'xi ħin jistgħu jsejħu s-Sirja bħala id-dar tagħhom. Iżda llum miljuni ħallew il-pajjiż. Iktar minn nofs ir-refuġjati huma tfal, tant li din qed tissejjaħ il-kriżi ta' tfal. Huma mijiet teluf dawk li ħarbu minn pajjiżhom, ħafna minnhom marru t-Turkija, bil-pajjiż Tork jiffaċċja l-ikbar influss ta' refuġjati fl-istorja. L-esperjenzi li għaddu minnhom ta' kuljum dawn in-nies huma esperjenzi li jħalluk mingħajr kliem. Bħal dik ta' din l-omm il-Greċja li kull ma tgħandha huma biss tifkiriet f'ritratti ta' żminijiet iżbaħ. Diffiċli b'ħames tfal, il-bieraħ xi għamlet ix-xita tfal spiċċaw imxarbin, anke l-kutri spiċċaw imxarbin, nixxifthom, daħħalthom biex jorqdu u jien bqajt ma rqadx. Fil-kamp tar refuġjati l-ħajja hija diffiċli. Tiekol minn dak li jipprovdu u l-ftit faddil li ħafna minn dawn ir-refuġjati jagħmlu se jispiċċaw ma jdumux. Ibsa ħafna, kont mara tad-dar u żewġi kien kollox għalija u issa jien l-omm u l-missier fl-istess ħin. Ibsa ħafna għalija. Dan wassal ukoll għall-ikbar kriżi tal-immigrazzjoni fl-Ewropa, pajjiżi saħansidra jikkunsidraw li jgħalqu l-frontieri u bit-traċedji fil-Baħar Mediterran li ħallew persuni mejtin. Tant li f'pajjiżna wkoll assistejna għal ġrajiet li urew l-effetti ħorox ta' din il-gwerra. L-effett ta' din il-gwerra huwa kbir, iżda ma nafux kemm eżatt. Sal-lum ma nafux kemm mietu fil-konflitt. In-Nazzjonijiet Magħquda tgħid li mietu iktar minn 190,000 persuna. Hemm min jgħid li mietu 250,000 fil-waqt li stimi oħra juru li qabżu l-470,000. Jingħad li mal-1,900,000 oħra weġġaw f'dan il-konflitt. Quddiem din is-sitwazzjoni l-komunità internazzjonali ddiskutiet għalkemm waħda mill-affarijiet li setgħet tefgħat lura l-ħtieġa ta' azzjoni effettiva huwa l-fatt li m'hemmx qbil dwar xi stil għandu jittieħed. Li hemm komuni huwa l-appell tas-Sirjani li jixtiequ jmorru lura f'darhom kif spjegat ir-rappreżentant tal-Unjoni Ewropea Federica Mogherini fl-aħħar jiem. Because I was yesterday in Amman. Kont Amman il-bieraħ il-ġurnata ta' qabel il-Ġordan, iltqajt ma' bosta Sirjani, tfal u nannit, nisa u irġiel. Children, grandparents, women and men, and all of them. U kollha kienu qed jgħiduli l-istess ħaġa, irridu mmorru lura d-dar. Meta se mmorru lura d-dar? Anke tfal kienu qed jistaqsu kif sejrin it-taħdidiet f'Ġeneva, u ġibt li qegħdin f'idejn tajba, mexxin, iżda baqa' triq twila biex naslu. And I was saying, they are in good hands, proceeding, but still the way is long. Fakkarkom illi għanna channel fuq YouTube u dan il-programm ser ikun hemm flimkien mal-programmi kollha li xandarna sa issa. Il-Kamra tal-Aħbarijiet ukoll għandha paġna Facebook inħeġġitkom iżżuruha. Inħeġġitkom ukoll issegwu l-aħbarijiet li jmiss issa. Grazzi tal-li kontu magħna l-kumplament tas-serata tajba.